27 sena ilu Dunant Sejkel, saċerdot twajjeb mis-Sejtun, ħaseb biex jagħti daru li flimkien ma' ommu missieru uħutu trabba fiha. Barra li ta' kull ma kellu lill ewwel persuni li ġabar miegħu fid-dar, saħansitra ta' wkoll il-privatezza tiegħu. Rid jagħmel id-differenza fil-ħajja ta' ħaddieħor, rid jagħti drittijiet u aktar opportunitajiet lil nies vulnerabbli. Ħaseb biex il-persuni b'diżabilità setgħu jibdew jgħixu ħajja iktar dinjituża fid-djar ta' ambjent ta' familja imma wkoll fil-komunità. Propju f'jum il-Vittorja fil-qalba taż-Żejtun, il-Fondazzjoni Nazzaret inawgurat xogħol estensiv ta' rinnovar ta' dar l-Arċipriede Gabriele li fiha jgħixu 10 persuni. Barra minn hekk, tqedet ukoll l-ewwel ġebla ta' dar San Franġisk fi Sqaq Vittor fiż-Żejtun li huwa maħsub li fit-tieni nofs tas-sena d-dieħla tilqa' fiha 13 persuna oħra b'diżabilità. Ma' Dunant Sejkel tkellimna dwar it-tliet djar fih dan il-Fondazzjoni Nazzaret u kif din il-Fondazzjoni stess evolvit. Tlabni jgħidilna kif kien iddeċieda li 27 sena ilu jwaqqaf l-ewwel dar għal persuni b'diżabilità fih dan il-Fondazzjoni Nazzaret. Fiż-Żejtun kellna kummissjoni li tieħu ħsieb il-persuni b'diżabilità. U f'ħin minnhom jiena iddeċidejt li mmur inżur il-familji kollha. U hekk għamilt. U indunajt illi l-ġenituri jew dawk li jiġu minnhom kollha għandhom biża' wieħed. Min se jieħu ħsiebhom wara li jmutu dawk li jiġu minnhom. Qed mela din hemm bżonn li nagħmel jiena. Namlu fondazzjoni biex dawn in-nies jibqa' jkollhom min jieħu ħsiebhom. Tkellimna mal-President tal-Bord tal-Fondazzjoni Nazzaret, l-eċċellenza tagħha l-President Emeritu Mari Luis Coleiro Preca u tlabnija tgħidilna xi tfisser għaliha l-okkażjoni tal-lum u triq il-qudiem. Din hija okkażjoni unika fejn Fondazzjoni Nazzaret fl-eluq 27 sena tagħha qed qiegħed l-ewwel ġebla tar-raba dar tagħha imma wkoll ir-renovazzjoni ta' dar oħra tagħha. U għaldaqstant apparti li rrid nirringrazzja lil kull min ikkontribwixxa biex aħna naslu f'dan il-punt, ma fuq kollox rrid nirringrazzja l Dunant Sejkel tal-viżjoni enormi tiegħu, tal-viżjoni mimlija mħabba lejn persuni b'diżabilità biex nassiguraw l intuhom id-dinjità. Dunant Sejkel spjega lil One News kif jara l-ġejjieni tal-Fondazzjoni Nazzaret. Il-ġejjieni nħares jiena lejn il-mexxejja li ħajkunu għada. Jekk huma jibqgħu fidili lejn l-ideat u l-ideali li aħna kellna, jiena għandi qalbi qawwija li l-fondazzjoni tibqa' għaddejja il għaliex għataw bżonna. Għataw nies li għandhom bżonn il-fondazzjoni bħal tagħna.